li ħanajt tanti ovvja illi kważi ħatitqu. Imma qegħdin nagħmlu din il-ħaġa iva jew le. Mela, il-kontroll huwa kollox. Ġifieri, pereżempju, ejja ngħidu aħna għandek avveniment hemm il-Eurovision. Kemm hu faċli illi inti tistiden erba' tieħbieb, kulħadd jiftaħ l-appetizer, kulħadd iġib it-take away, niftħu l-pakketti, u għat li qed naljenaw rasna bit-television qed innaqru qed nieklu u f'daqqa waħda ara naqra kemm kilt qaset ninduna jma xi ġieħ tażaq dritt it-toilet. U faċli għalija tal-inqod niġġudika jew noqgħod ngħid isma' pereżempju tagħmel xek jew tagħmel xek, jien l-ewwel wieħed kemm il-darba illi ngħid isma' ra naqra kemm bqajt niekol, avolja ma kellix ġuħ imma bqajt niekol u terġa' aħna aktar guilty. Aħna bħala coaches illi nafu daw l-affarijiet, illi tallimna daw l-affarijiet suppost tagħmel mhux suppost tagħmel, tajjeb, billi aħna nafuhom però kemm napplikawhom iħollu jorbot. U l-istess appell ħanamillek, illi inti mhux billi taf, mhux billi tisma' l-grasso joqgħod iparla fuq il-Facebook tajjeb, jitfa' dak il-video ta' kuljum, mhux kemm tisimgħu jgħod, kemm tagħmel milli jgħid. Issa di tottalija wkoll illi jiena importanti wkoll illi nagħmel dak li qed ngħid. Tajjeb, issa, il-punt tal-lum huwa dan, il-kontroll. Mela, inti importanti illi tieħu over is-sitwazzjoni kemm jista' jkun. Mela, għal-mod tal-kelma, jekk naf li dan il-weekend hemm il-Eurovision, jiena qed nipprepara mentalment illi naf illi jisma' ħajkun hemm ċans kbir, illi meta ħankunu l-erba' tieħbieb illi nkunu, kulħadd ħajbda jġib l-affarijiet. Issa jiena għandi għażla jew ngħid m'hemmx tagħmel illum il-Eurovision, u mbagħad il-Mother's Day, u mbagħad l-opening ta' ma nafx fej, eċetera, eċetera, u dejjem ikun hemm xi skuża, okay? Jew inkella ngħid isma', jiena għax naf li ġej il-Eurovision, pereżempju, u għax naf li ħajkun hemm ħafna ikel illi jista' jwaqqani, jiena nista' ngħid isma' jiena ħanikol qabel, ħanikol l-ikla tiegħi normali, ħalli mhux dak il-ħin tant għandi ġuħ li ma bdejtx nara u kull ma ġie qudiemi bdejt niekol. Imma jiena kiltu ntlejt u letteralment qisu għandi l-kontroll għandi l-għażla ta' x'se niekol u mhux se niekol. L-istess fejn jidħol l-exercise. Mela aħna pereżempju dakinhar ħanerġa' naqbad mal-weekend tal-Eurovision, tista' tgħid isma' jiena dakinhar ħammur nagħmel it-training għax naf illi meta nitrenja wara qisnu bla marrit inqas ikolli ġuħ, inqas ikolli aptit nikol kull ma nara. Allura l-għażla hija f'idejk. Dan il-weekend xorta ħajjiġi. X'tieħu minnu dan il-weekend ħajot? Jiena ħan nissuġġerilek li inti xorta tieħu pjaċir tara t-television jekk jogħġbok il-Eurovision pereżempju. Imma ħadd gost bil-Eurovision u l-għada ma tħossokx guilt li tgħid ara naqra kemm jiena ċuċ, erġajt tħanżirt bis-sajf wara l-bieb erġajt mort pass lura jew tnej jew tlieta. L-għażla f'idejk. Il-kontroll huwa tiegħek tajjeb, ħajtek hija tiegħek, għażel inti x'l-aħjar għalik. Niltaqgħu.